B'investiment ta' 130,000 euro se jiġi restawrati torri tal-ilma tal-biċċerija. Mibni fl-1930 dak deskritt bħala wirt storiku u industrijali kien itella l-ilma baħar biex jaħsel il-biċċerija. Ma' żmien iddeterjora u nħass il-bżonn li jsir ix-xogħol meħtieġ fuq din l-istruttura unika tal-konkost ta' dan id-daqs f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet bis-switi torri tal-ilma, il-perit responsabbli mill-proġett Dr. Ruben Polborg spjega li restawr se jsir bl-aħħar teknoloġiji u materjali ġodda li jiggarantixxu sostenibilità. Nkunu qed nużaw materjali bħalma huma dak li ngħidulu UHDC, Ultra High Durability Concrete, li huwa materjal li fih ħafna fibers, fih addittivi self-healing u fih ukoll teknoloġija nano sabiex nilħqu s-saħħa elevata, però wkoll durabilità. Dan il-proġett li qed isir b'kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta, il-Ministeru tal-Ambjent u d-Direttorat tal-Biċċerija se jintroduċi sistema innovattiva ta' sensors li jsegwu l-prestazzjoni u l-impatt tal-materjali użati tul is-snin. Din l-informazzjoni mbagħad nużawha ħalli ikollna proċessi ta' interventi aħjar fl-infrastruttura li għandna f'Malta, kemm toroq, kemm pontijiet u anki infrastruttura marittima u mal-kosta li għad ikollna ħafna iktar minnha minħabba l-iżviluppi li jagħmel il-pajjiż. U allura b'dak li nitalmu minnu ħankunu qegħdin ngħinu sabiex ikollna strutturi ħafna aħjar u strutturi sostenibbli fuq kollox. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li lil mill-valur storiku tiegħu dan it-turi se jagħti l-opportunità biex fil-qasam tal-inġinerija jiġu studjati metodi ġodda ta' kif jiġu restawrati strutturi oħra antiki. Dan il-gvern flimkien mal-Università ta' Malta qed jirrestawra dan it-torri tal-konkrit, però hemm teknoloġiji wkoll biex ngħidu hekk differenti li ntużaw permezz tal-konkos f'dan it-torri li qed jiġi restawrat issa wkoll b'metodi ġodda, b'metodi li qed jiġu żviluppati propju anke mid-Dipartiment tal-Arkitettura li għandna ġewwa l-Università ta' Malta. Ir-restawr fuq it-torri tal-ilma tal-Biċċerija mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sajf huwa ħolqa minn katina ta' inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar xhur bħala parti minn proġett estensiv ta' rinnovar fil-Biċċerija. Fost oħrajn sar xogħol fuq il-linja tal-qatla, inbidel il-makkinarju, saru toroq interni f'ambjent aktar nadif u tneħħew is-soqfa tal-asbestos. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.